Oracle, over 1 kilo of real meat, only at the Oracle Casino Bistro, Islet Promenade, Aura. Illum il-ġurnata għal-klib saru parti mis-soċjetà tagħna u għalhekk nieħu gost niġi hawnhekk il-Costa Cafe flimkien mal-ġenituri u l-kelba tiegħi Nina. Kikra kafe mill-aqwa bnina u bidjenti ħdejja hawnhekk il-Costa Cafe. Animal Diaries qed jiġi miġjublilkom minn Royal Canin, National Aquarium, Costa Coffee, The Point, Corinthia Palace Hotel and Spa, Fino, World Marketing. L-ewwel program għas-sena 2017 u ovvjament is-sena tajba lilkom kollha Maltin u Għawċin b'mod speċjali dejjem inżida din jien dawk li b'mod partikolari għandhom għall-album l-annimali u l-ambjent u n-natura. Għaliex? Għax aħna nemnu li dik id-daqqa tid fejn aħna ngħinu biex ovvjament ngħinu li l-ambjent ta' madwarna in-natura u li nieħdu ħsieb l-annimali dik hija r-responsabilità tagħna li nieħdu ħsieb l-annimali domestiċi hija xi ħaġa verament mill-isba għalhekk nawguralkom sena mimlija ris u imħabba. Xtaqt niftaħ dan il-programm b'aħbar xejn sabiħa nafu l-hit and run dan l-inċident li għadu kif seħ ftit ta' sigħat ilu sfortunatament miet il-kelb, iżda nawguraw fejqan ta' malajr l-sit ta' dan il-kelb li kien mexi għall-affarijiet tiegħu fuq il-bankina u nittamaw li l-pulizija jsibu il-persuna li qabdet u saqet b'dan il-mod jalla jkun hawn aktar attenzjoni fost il-drivers, fost is-sewwieqa biex noqogħdu attenti u nevitaw kull inċident. Nina tinsab magħna hawnhekk, jinsabu magħna wkoll Nanett Farrugia li magħha se nitkellmu dwar esperjenza xejn sabiħa, ma importanti li naqsmu magħkom din l-esperjenza li għaddiet minna Nanett. Nina ara hawnhekk xwejħa xwejħa msaħħna nassigurakom li hawnhekk qasħana qiegħda b'dawn id-dwal. Magħna wkoll Anna lil Vin Sattart minn Nature Trust se nitkellmu dwar il-fkieren u l-attenzjoni li wieħed għandu jagħti lill-fkieren u magħna wkoll lil Nathaniel minn BirdLife Malta issa drajtuh hawnhekk waqt il-programm tagħna se nitkellmu dwar iċ-ċini ovvjament meraviljuża dil-ħaġa li bħalissa jinsabu Malta u peress li aħna programm live hawnhekk bħalissa jidrilna li għandna nitkellmu b'mod partikolari f'din il-ġurnata daqshekk kiesħa li jinsabu għal darb'oħra f'pajjiżna dawn iċ-ċini u aktar dettalji dwar x'għandna x'nitimgħuhom jew x'mandniex nitimgħuhom importanti li nagħmlu aċċenn fuq dan, però ħaniftaħ telefonata wkoll xejn sabiħa wkoll se nitkellem ma' Rosalinda Jus mill-AAA nafu li smajtu wkoll fl-aħbarijiet dwar Horace il-kelb li rajt ir-ritratti biżejjed ukoll xokkanti u huwa t-tieni t-tieni każ ta' krudeltà din is-sena diġà t-tieni każ. Rosalind qiegħda fuq il-linja magħna nsellimlek. Hello Moira, nsellimlek u bħas-soltu thank you tax-xogħol kollu li tagħmel għall-annimali. Nista' ngħidlek lilek ukoll Rosalind għax l-aħares ma tkunux intom ukoll b'mod partikolari dan il-kelb li intom salvajtu. Pierre naf li mar apposta jfittex dan il-kelb, hux vera Rosalind?
Eżatt, fil-fatt kien Pierre, flimkien ma' persuna oħra, illi qabduh l-erba bil-lejl, ġifieri nqabad fid-dlam u kważi tkien ta' riskju għax jiġru ġoleli jiġru warajk fid-dlam, però rnexxilhom jaqbduha. U flima sitwazzjoni sibtuh dan il-kelb u llum il-ġurnata kif jinsab? Il-kelb sibniħ fista ċokkanti, sibniħ ġifiri u idniħ maqtuwa, dembu mislut u għajnu mifquwa. Ħadni ħant il-vet biex eżaminatu, eżaminazzjoni biss, kella tiħillopju, għax bluġiħ li kellu laqas biss ħallina nirs u liħ. Xina dafnilu il-feriti taħt il-lopju, sirna nafu ħagħuħra, l-kelb mux xidaqta karotza jowek, kif kienu għadin il-ġriħ, eżempju idniħ isa triangles. Bil-fors ġit maqtuwa bximma pjenarju jew inkella bxiem qas. Mill-ewwel kienet ovvja illi l-kelb ġie torturat mbagħad ma saritx accident kif kienu l-ġrieħi. L-għada daħletu bħal emergency operation u sibna it-tieni surprise. Kienet qed daħletu l-tabiba biex taqtalu idnieh kif sippost, taqtalu dembu kif sippost u tneħilu lajn mifquwa. U l-vet il-klim tagħha kien dan qalt li jiena hu n-opera qalt li minn għajnejh jien ineħilu għalih dewja qgħu iċ-ċomp. Kienet ta' xokk ukoll għalija. Ipruvat neħilu kemm jista' jkun ċomp minn għajnejh u minn il-partizani mniħlu u ħaditlu X-ray. U minn l-X-ray s'issa ħadnilu tal-parti ta' fuq ta' ġismu għax laqas kellha biżejjed ħin biex toħodlu l-komplement ta' ġismu wkoll. U xejdulu għandu ċomp ġo l-għadam ta' wiċċu, ġo moħħu, ġo mniħru, ġaħalqu kull imkien. Bħalissa qed naraw ritratt ta' ċomp tal-kwantità kbira ta' ċomp li l-kelb għandu f'wiċċu. Il-veterinarju Rosalind uriċ naqra tama li forsi jgħix u jgħix komdu dan il-kelb? Allora, l-operazzjoni kienet ta' suċċess, fil-fatt il-lum dal-għodu ħares kiel, ġifieri xorob, ħal pilloli, ħal painkillers, ħa kollox. Però għadu kmini wisq biex nibdew nifirħu bis-suċċess, għax dan biss għandu xeba ċomp ġo fih, ġifieri jekk mhux sensibu metodu jew mhux se jiflaħ l-operazzjoni fejn ħa jitneħħa dan iċ-ċomp, dan ħa jkollu iċ-ċomp stess ħa jivvelenaħ lead poisoning. Ġifieri at this point għalkemm għandna tama fih u ħanamlu kollox għax dan il-kelb ħaqqu li jgħix, jiġifieri u ħaqqu li jkollu futur li qatt ma kellu f'ħajtu. Ma nistgħux ngħidu illi żgur iva, imma nisperaw. Nagħmlu l-aħjar li nistgħu, hekk qed tgħid li Rosalind naf li minn naħa tagħkom. Bla dubju. Rosalind, kien iċċippjat il-kelb? Le, ma kienx iċċippjat. Fil-fatt iċċippa li hemm fuq l-X-ray dik hija ċippa li għamlet il-vettana. Din hija ħaġa oħra, kieku l-kelb iċċippjat laqas biss ġibnieh fuq il-medja Moira, kieku kull ma għamilna għaddejna ċippa numru ta' ċippa l-animal welfare pulizija ħalli ninvestigaw. Però sfortunatament mhuwiex iċċippjat ħadd maraħ dan il-kelb isu ma nafx jiena ngħidilha il-Maltese omerta fejn ħadd maraħ, ħadd ma jagħtik informazzjoni ta' xejn u Is-sit jew minn għamillu hekk m'għandna l-ebda informazzjoni le. Naf l-appell tiegħek huwa l-istess wieħed bħal tiegħi li irid ikun hemm aktar u aktar infurzar bħalissa ngħid id-dritt inħoss li m'hemm l-ebda tip ta' infurzar serju jekk aħna ma waħlux multi. Lil dak is-sit li għadu ma ċċippjax il-kelb jiddispjaċini se nibqgħu sejrin b'din il-problema repetitivament, speċjalment meta nsibu dawn il-klib jiġru barra. Tnajt so, Rosalind. Eżattament, l-unik peress li m'hawnx infurzar, l-unika nies li qegħdin jiċċippjaw huma n-nies illi jħobbuhom. Il-komplement dawk li beħsibhom jarmuh, dawk li bsebhom itwil xi ħadd ieħor, dawk mhumiex qegħdin jiċċippjawhom u għalhekk qatt baqa' dawn il-klib jiġru fit-toroq, għalhekk il-klib għadhom jiġu mormin ishom xkora żibel. Jakku, Rosalind, namlu appell l-autoritajiet biex ikun hemm infurzar li niċċekjaw iċ-ċippa u mhux biss madwar kif qatt inti l-animal lovers dawk li huma nies responsabbli bil-borża u nafu min huma li jkunu għaddejjin għall-affarijiet tagħhom u nafu li l-klib tagħhom huma ċċippjati. Iżda li mmorru anzi nitlob l-awtoritajiet li mmorru direttament fl-irċiset u f'dawn il-postijiet fejn hemm kwantità kbira ta' klib u nafu minix qed ngħid xejn ġdid li jkunu jafu stess l-uffiċjali li ma jkunux iċċippjati. Kien hemm ċans biżejjed biex niċċippjawhom dawn il-klieb għalhekk issa wasalna biex iva, jekk il-kelb tiegħek mhux iċċippjat, nimmultaw is-sit. Rosalind, minn naħa tiegħek.
Moira naqbel miak perfettament u nixtieq nagħmel appelli ieħor għall-awtoritajiet bħalissa għadu permess bil-liġi illi l-klieb jibqgħu iċċejnjati barra sakemm iċ-ċejn tkun twila 3 metri. Waqt li n-nies qegħdin ġewwa d-dara sħana forsi nixxellu l-electric blanket, forsi nixxellu l-heater, il-klieb qegħdin barra marbutin jifriżaw u hija kollha legali. Din appelli ieħor l-awtorità biex forsi din il-liġi tinbidel. Din kattiverja ma tistax tkun aktar permessa billi, ma tistax ikun. Ekku, naqbel miegħek u appell imur direttament lis-segretarju parlamentari biex il-liġi li nilliberaw dawn il-klib milli jiġu marbuta kontinwament dik issir illegali u il-klib jgħixu ħajja ħafna ħjar. Nittama li din il-liġi toħroġ. Sa ftit ta' xurilu, insomma ftit, issa m'għadhomx ftit, Aprili għadda għamilna l-protesta. Għadna qed nistennew li l-liġi toħroġ u jinqataw dawn il-ktajjen il-klib li għajxu ħajjithom prattikament fuq il-ktajjen. Grazzi Rosalind, nittama li ma nisimgħux biktar krudelta, it-tieni wieħed għad li aktar kmieni dal-għodu nittamaw li Horis isalva u jsib dar. Familja li ħaqqu l-imħabba kollha ja ħasra Horis. Fingers crossed. Grazzi Rosalind. Yes. Grazzi Moira, grazzi ta' kollox. Thank you. Bye bye. Mela, Rosalind mill-AAA hemmhekk update fuq Horis u sen niċċaqlaq hija tgħiduli iwa bad news ieħor jew imma dawn huma din hija realtà. Jiena inħobb ovvjament infaħħar lil dawk kolla li il-kuxjenza fejn jidħlu l-annimali kibret sew. Iżda problemi li għandhom x'jaqsmu mal-annimali ovvjament aħna nieħdu dan iċ-ċans programm live li waslu il-problemi tagħna lill-awtorità għalfejn biex intejbu dejjem il-ħajja tal-annimali. Nanett Farrugia jumejn ilu kemm ilu kun tagħti għajdu. Wednesday. L-erba li għaddew għatli tajtni l-aħbar li sfortunatament mitlek il-qattus wara 18 il-sena. Telfa kifra immensa x'inti dan il-qattus tiftakru salvajtu inti u x'vera kien lest biex jiġi adottat minn familja oħra imma spiċċa għandek. Għajdilna naqra il-każ x'ġara il-before u after u il-problema li affaċċjajt inti. Bażikament Mojra li għolna t-tengju tal-istadina, grazzi ħafna fuq il-programm tijak. Bażikament wara dik it-trauma li titlef il-pet tijak li dak il-ħin laqas tkun tista' taħseb xejn, għant il-vet u kun fl-obligu jgħidlek speċi jekkux se tħalli għandu il-pet tijak jew wux se titfnu inti jekk ikollok fej. U bażikament meta qaluli jekk jiena kien minna li jgħal nista nikremaħ il-pet tiegħi. Biex nispjegaw ukoll is-sitwazzjoni li l-Maltin u Awċin mela anzi qabel ma ġara dil-ġimgħa sirna nafu ngħidilkom il-verità. Il-vet joffrilek li il-pet tiegħek wara li jkun ovvjament raqdu miet jieħdu l-biċċerija. Dik hija l-proċedura. Hija proċedura li l-unika choice, l-unika għażla li għandna. Kifra kemmi kifra, xnajt għalija tasal il-kelba tiegħi Nina, laqas nimmaġina li nibata il-biċċerija, allura x'ġara. Sa dan it-tant konna kull min għandu pet kien wieħed isaqsi lil ħadd ieħor fejn jista' jikremaħ l-Island Sanctuary kellha inċineratur li jista' jagħmel dan ix-xogħol kollu u int tieħu l-irmit tiegħu tal-pet tiegħek lura d-dar. Dik kienet issir bħala donazzjoni, inti minn jeddek tagħti donation u inti tuħu l-irmit tiegħek lura dar. Illum il-ġurnata sfortunatament din il-proċedura twaqfet. Sirt naf dakinhar quddiem il-vet bil-qattus tiegħi mejjed. Jien sirt naf minnek għall-accidentek. U qaluli le jiddispjaċina ma dak is-servizz twaqqaf tit-tal-ġranet ilu. U l-unika option li għandek jew tħalli ħmana jew jekk forsi għandek fejn titfnu għalqa ta' xi ħadd li taf li hija magħluqa tista' tieħdu inti miegħek u titfnu inti. Ma dak il-ħin ma kelli moħħ xejn jiena. Ma jibda jiġi ħadd f'moħħok dak il-ħin. U aħna drajna b'din is-sistema
li inti jekk sej kollok traqqat il-pet tiegħek, sej mutlek il-pet tiegħek, hemm dik il-proċedura li inti automatikament iċċempel l-Island Sanctuary. Ma ngħiduha kif inhi. Dan l-inċineratur ma kienx bil-permess u hemm bżonn li l-ONET japplikaw għall-permess u jinxtara inċineratur kif suppost jiġifieri skont il-liġijiet Ewropew. Tkellimt mal-Island Sanctuary u aħbar tajba li qed naħsbu u qed nibatu barra minn Malta xija xi ħaġa ġdida kompletament biex nixtru inċineratur apposta li aħna nistgħu nerġgħu noperaw u jagħtu l-Island Sanctuary jagħtu l-istess servizz bil-permessi neċessarji. Però ngħaneġġiet hawnhekk biex l-ONET preżentament. Ifhem, nixtieq naqsam il- Kemm ġejt dari mal-ħajt f'dak is-sitwazzjoni għandek il-klijenti tal-vett li kont qed għandu qed jistennew biex jidħlu wara hija u jien irrid ngħidlu x'sen nagħmel jew le jekk hu se jagħti juli lura jew inħalli hemm, però l-inħalli hemm żgur ma kienx waħda mill-għażliet tiegħi qas jekk niddeċiedi wara jiġifieri. Dak il-ħibba tilloħti għax l-ewwel persuna li ġiet f'moħħi għax għandha ħafna kuntatti ma' nies bl-għalieqi u għatti lara jekk jirnexxilek x'issibli x'imkien fejn itfnu dal-qattus. Fejn inti moħħok mistrieħ li hija x'imkien għand xi ħadd mhux ġast isek armejtu għax ħassejtni jekk inħalli hemmhekk vera mhux tort tagħhom imma jien ħassejtni wara 18-il sena dan id-dartieq ħassejtni qed narmih. Vera ħa jaħar uħ ġifiri ma' annimali oħra. Zejjet jibsa l-firda u l-fat li jinti minn tissata raħ iktar. Ma tkunx tifla iktar, ġifiri din kienet l-iktar ħaġa li ma konċ edha nistenna. Diġa ma konċ edha nistenna li musse neħdu l-ura d-dar miħaj. Mbagħad iddeċidejt li nieħdu u qed issa nieħdu u nara wara ma stajtx nibqa' hemmhekk, in-nies iridu jidħlu waraj kant il-vett. Iddeċidejt li nieħdu kellimt il-kuġin tiegħi u nirringrazzjah minn hawn u aċċetta li nitfnuh fl-għalqa ta' kuġin tiegħi għandu ħafna annimali u nista' mmur hemmhekk meta rrid. U jiena jalla nagħnet din il-ħaġa m'għaddhomx għax bħali hawn oħrajn li jimsiken qed imutilhom il-pet din il-ġimgħa l-ġimgħa ta' wara u m'hemmx fejn jikremawhom. Grazzi ħafna ta' din ma m'għandniex fejn nitfnuhom u jikremawhom. Dik hi jiena nittama li malajr napplikaw għall-permess, forsi jiena tagħna l-permess u xi qalb tajba għax mhux irħis ħa ngħiduha hekk dan l-apparat. Mu irħis xej, iżda aktar dettalji fil-programmi li ġejjin natuhomkom. Mela, grazzi Nanett tal-iqsam din l-esperjenza, se ngħaddu issa għall-filmat fejn se naraw il-fkiren u aktar tard nitkellmu ma' Vince attart li qiegħed miegħi fl-istudio hawnhekk. Araw. Fit-Torri San Luċjan fejn hemm iċ-ċentru għar-riċerka tal-akwakultura, seba' fkiren qegħdin jingħataw il-kura mill-membri tan-Nature Trust wara li nstabu veruti ħafna. Kaġun tar-kaptu tas-sajt jew skart l-intefa fil-baħar. Vince Attart, il-President Eżekuttiv ta' Nature Trust, għal l-aħħar fekruna li ngħatat li sem ta' Diane, instabet feruta mill-pubbliku tnejn filgħodu f'San Pawl il-Baħar. Kellha s-sunna raħ jirġaminaw fil-fatt tidher li għandha toqba hawnhekk, bħalissa dejja bl-antibiotik biex infejqu l-għaldi, allura importanti li l-intervenzjoni ssir mill-veterinarji biex ma nagħmlux iktar ħsara l-fekruna. Ukoll il-fekruna jawik ħafna. Tista' tara x'hawnhekk soft, taraw, dik tfisser li s-sun li din fekruna ilha ma tiekol ħafna. Sa dan it-tant fekrun oħra li nstabet feruta serjament waslet fl-aħħar fażi ta' rjabilitazzjoni u m'għadhomx ma tinħeles fil-baħar. Telat il-slipway ta' Marsa Xlokk fil-fatt ċemplunna l-Pulizija, kienet qed iġġor zokk enormi, xlif u anki nylon tas-sajt mal-flipper fil-fatt. Kif tara tilfet il-flipper. Għax tant kienu s-sikkati li l-flipper għatati la ċirkolazzjoni. Is-sura tard qalli meta jkun il-maltem, speċjalment fi Grigalata, jinstabu aktar fkieren feruti maċċat. Kawzi li jkonna ovvjament huma jew daqqiet ta' vapuri, jew jibilgħu plastik, jew inkella bħal mil-kas ta' Noel tkun bela tixlif. L-operazzjoni tinvolvi billi tinqata s-sunnara, imbagħad għandha proċess twil ta' kważi 3 xhur fejn tuha żejt biex ftit
jekk ma jkun seħ sara li l-organi joħroġ ix-xlief u hemmhekk qatar ġibdet ikol il-fekruna. Is-sura t-tar tappella biex meta l-pubbliku jisib fkier hemm feruti maqbudin f'xlief jew b'sunnara ma jneħħuhomx, għax jistgħu jikkawżaw żjed komplikazzjonijiet, ħeġġeġ biex il-pubbliku jikkuntati għal l-awtoritajiet jew lil Nature Trans biex jieħdu l-azzjoni biex isalvaw dawn il-ħlejjaq tal-baħar li tant huma importanti għal ekosistema tal-baħar. Ġmiel ta' filmat hemmhekk, Vince, grazzi tal-li aċċettajt l-istedina tagħna hawnhekk. Vince, kif rajna fil-filmat dawn huma problemi u diġà affaċċjajtu żewġ problemi oħra fl-2017. Ekku. Nar fl-ewwel tas-sena. Tieni ti għan-nar fil-fatt. X'inhi eżattament il-problema li qed tiltaqgħu magħhom? Lelu, nisni ringrazzja għax di xi ħaġa li konna qegħdin nitkellmu mal-awtoritajiet u anke mal-vezz tagħna daw l-aħħar jien minħabbija qed issir problema regolari fil-fatt. Da l-aħħar anki naraw fuq il-medja soċjali, per eżempju, nies isalvaw fkieren. L-isfortuna li ħafna drabi daw nies ma jkunux xafux qed jagħmlu, għalkemm minn għalihom qed jagħmlu l-ġid, qed jagħmlu ktar ħsara. Mas-sena l-oħra li kellna mal-25 fekruna salvati, kellna każi li mietu mhux għaliex ħafna minnhom kienu wik, imma għaliex in-nies li salvawhom għamlu żbalji kbar. Meta salvawhom. Fil-fatt waħda mill-żbalji komuni huma nies jiġbdu x-xolfa. Issa x-xolfa daw ikun mqabdin ma' sunnara li tkun belat. Is-sunnara l-inqas problema l-fekruna x'wara xar xhur tispiċċa xlif idu hemm mit-sena. Jiġifieri jekk inti qed tiġbed xlif li huwa maqbud kulmet tagħmel qed iċċarrat l-organi tal-fekruna. Jiġifieri l-intern tal-fekruna jkun qed jiġi mċarrat minħabba s-sunnara. Tliet kwarti tal-każi fejn mietu l-fkieren kellhom l-imsaren mċartin għax ikunu ġibdu s-sunnara tkun għadha waħla mal-gerżuma għandek ix-xlif għaddej mill-imsaren kif tiġbed tibda ċarrat l-imsaren. L-aħħar każ minnhom li wkoll urejna hawnhekk li kien fit-tieni ta' Jannar ukoll il-raġel li salva minn għalhekk kien qed jagħmel tajjeb ġibed is-sunnara, alright, però da ċarrat it-tixu kollu tal-fekruna. Fil-fatt issa l-fekruna għaddejhom proċess ta' medikazzjoni biex noqogħdu attenti li ma taqbadix infezzjoni. Allora ra nistgħu intuha tieklu qed jiekol ġifieri għax iridu nistennew li t-tixus tal-ħal ifiqu wkoll. Ġifieri ħafna drabi in-nies li minn għalihom qed jgħidu iva ġbidt ix-xlief tajta u tlaqta. Tiġa huwa żbal minnu nnifsu. Mela, kuxjenza hemm biżejjed għax qed naraw li l-pubbliku qed jieħu interess biex ukoll man insomma bil-medja soċjali, bl-awareness li hawn kbira, nafu kemm huma importanti l-fkieren għall-ibħra tagħna, iżda importanti nkunu nafu wkoll meta nsibu xi fekruna f'xi diffikultà, nkunu nafu x'għandna nagħmlu. Mela, Vince, il-tqajt xi diver ħaniftehmu, xi buwaddas, jew persuna għaddejja bil-bowt tagħha tiltaqa ma' fekruna li għandha xi diffikultà marbuta fix-xlief, wieħed x'għandu jagħmel? Le, dik hemm ovvjament l-aħjar mingħajr ma jiġbdu xejn itellgħuha. U jċemplu jew lilna jew l-awtoritajiet. L-awtoritajiet jistgħu jċemplu l-Animal Welfare, l-Environment Resource Authority, l-Pulizija, fino affondu jew lilna il-kol diem ħad tispiċċa għandna, ġifieri għand minn ħadd għaddi ħad tispiċċa għandna biex imorru nagħtu l-welfare state. Aħna ovvjament barra nafżaw l-awtoritajiet din set mur dittant il-vett. Importanti wkoll anke jekk ma jkollix xlif li belatu. Il-xorta ma jaqtawlix ix-xolfa, għaliex dana jista' jkun xlif qed iżomm id-demm ħabba li tkun issikkata, kif taqtaw inti ħaċċaqlaq blood clot li tista' jkollha riperkussjonijiet li anke l-fekruna tmut on the way. Imma ngħidu aħna hemm diver fil-baħar, da qed jara bajnejh ma jistax jagħmel l-ebda telefonata x għandu jagħmel. Le, ovvjament, da jew jirrapporta fejn qiegħda l-fekruna meta jitla. Jew kellek jista' jtellaħħa, ġament il-fekruna jekk hija ħadkun feruta tkun fil-witch. Fil-witch. Jiġifieri għaliex jekk dinna ħateħel fih il-baħar, il-fekruna tieħu nifs mill-arja mhux mill-ilma bħalħut, jiġifieri di ħatere. Però jekk diha tkun fil-witch, la qiegħda tifflowtja fil-witch diġà għandha problema. Dan kull ma jrid iċempel lilna u niġu dak il-ħin u tibda l-proċess. Vince, kif qegħdin naraw ukoll il-filmat, nistgħu intellgħu in-numru tagħkom fejn wieħed jista' jċempel għall-emerġenza jekk tista' tagħtihulna? Yes, in-numru huwa 9 9 9 9 9
505. Mela, disa, hamsa, zero, hamsa. Emmek tkun uqbattu Nature Trust u emmek jina talkom. Aħna għanna volintira għedin 24 sija, 7 days a week. Kon se ngħidlek, kif tlaħqu għedin biżejjed volintira? Aħna ngħidlek, mhux faċli, speċjalment fil-każ tal-qnifet dawn qed jinfaċċaw bħalissa. Qed ikollna f'naqnifet. Għandna n-numru hemm. Però f'kieren, pereżempju bħalmu llum. Il-maltemp tistenna fil-fatt illum ċemplunna wkoll kien hemm fekruna taħt Ar-Ħasan. Sfortunatament il-petrol bot ma setax toħroġ minħabba l-riħ qawwi, però aħna nibqgħu nimmonitorja għax din issa xi tfaċċa x'imkien. Xi ħaġa oħra nixtieq ngħid għax diġrat inna wkoll lejli l-aħħar tas-sena in-nies ma jippruvawx jieħdu l-azzjoni għaliex kellna xi ħadd li kien hija duty wkoll ġi majjar li aħna negattivi u ma nafux x'qegħdin nagħmlu. Dil-mara mill-lista jitnifem mill-istorja sabet il-fekruna l-armir, ħadita Golden Bay, għata t-xolfa, edita fuq il-ramel, da skont mal-unna n-nis. Ma rridix titlaq u tefata fil-maġi fir biex titlaq. Din ovvjament, jekk kienet qed tifflowt diġanda problema, għata tila xlif kien is-sikkazz u kol sinħoloq problema, jista' jkun il-fekruna kienet ilha ma tikolt minn xhur disa' xhur, ġifieri dawn idumu ħafna u jkunu vera wik, ġifieri anke jekk titlaq qadi mhux se tkun kapaċi tikol wieħedha. U għalhekk ikollna fkieren li jkunu jdumu magħna anke jitminja disa' xhur. Pereżempju, għaliex aħna nkunu qegħdin nimmonitorjawhom sekemm daw ikollhom is-saħħa biżejjed li jitellgħu x-xaħam biex jistgħu jifilħu l-kessa tal-baħar. U anki jikkaċċjaw il-ħut u l-ikel tagħhom ma nitilquhomx. Plassek aħna ġemment nitilquhom meta l-ilma jkun 21 degrees centigrades dawn jemigraw, dawn jinżlu naħat isfel tal-Mediterran meta jkollna dil kesħa bħala safar kif se jgħidna tenjin ġifieri jimmigraw. Però mbagħad aħna meta nirrilaxxaw nirrilaxxawhom fi żmien li ma jkunx miftuħ is-sajt ukoll biex ma jkollniex każi fejn daw jerġgħu jinqabdu bisnana. Appell żgħir ukoll is-sajjieda li meta jaqtgħu fekruna naf li s-sajjieda jgħinuna ħafna u minn hawn nixtieq nirringrazzjahom ħafna mis-salvataġġi jsiru wkoll mis-sajjieda biex jaqtgħu x-xlief jekk ma jkunu dan għad tifhimha jekk jien ħriġt illum u għandi 40 fuq il-baħar u sib fekruna fl-ewwel ġurnata naqtaħħa. U qed jagħmlu sew għaliex, però ma jaqtawx ix-xlief twil ħafna għaliex din il-fekruna jekk għandha x-xlief twil ħatibilgħu, ħajoħroġ minn wara u għandna proċess twil ħafna biex infejqu għaliex. Ġifieri x-xlief irid jinqata' qasir kemm jista' jkun. Imqalli ħallu dawk 8 ċentimetri fejn aħna meta nsibuha il-vet jista' bil-blendoskop jidħol u jiffollowja x-xlief ħansibu fejni s-sunnara. Però jekk di tibilgħu ovvjament għandna proċess twil għax barra li neħu s-sunnara mbagħad għanna xi 3 xhur, 4 xhur intuha żejt biex ix-xlief jimxi bil-mod ma l-imsaren u joħroġ. Għax dan joħroġ medja ta' 1 mm dej qegħdin. U ġili kollha metru nofs ta' xolfa ġol istonku. Vince, xi ngħidlek, grazzi ħafna se nirrepeti n-numru għal daw kollha importanti li jkollkom daw in-numri dejjem insemmihom. Disa 505 Nature Trust. Emmek nirringrazzja lil Vince Attard li aġġornana fuq punti importanti li wieħed għandu jkun jaf kif għandna nieħdu ħsieb il-fkieren jekk niltaqgħu magħhom fl-ibħra tagħna. Grazzi Vince, għandu għal ftit momenti ta' riklami u mbagħad lura biex nitkellmu ma' Nathaniel Attard. Tibqa' magħna. Animal Diaries jixtieq jirringrazzja lil Morgan għall-ħwejjeġ tiegħi, għall-prodotti Gino, Eva Garden u Pro Nails, Ashar, Mario at Papilla Hair Salon, Jolene Mitzi għal-makeup tiegħi, Pandora, Aldo għaż-żraben tiegħi. To choose Renault.
Illum il-klib saru parti mis-soċjetà tagħna u għalhekk ġejt għall-btala qasira flimkien mal-kelba tiegħi Mina. Corinthia Palace Hotel and Spa joffru kmama l-attrezzati apposta għall-kelb tiegħek. Però importanti, li nirrispettaw ir-regolamenti li għandna fil-kmama, bekk inkunu qegħdin nirrispettaw in-nies sa madwarna. Bil-ħaq, awwil menu tal-klib ukoll. Visit the Malta National Aquarium to experience our unique fish displays and the new reptiles and amphibian zone. Free entrance to the aquarium will be given to all children dining at La Nave Bistro and Café Del Mar. Muggies and Doggies ta' Triq il-Vittoria ħal-Qormi qed joffru servizzi ta' grooming fuq klieb u qtates kif ukoll pet shop. Ċemplu 214-993-00 jew 991-308-05. Jew kuntattjawna fuq il-paġna ta' Facebook Muggies and Doggies. Illum il-klieb saru parti mis-soċjetà tagħna. U għalhekk insiba faċli ħafna biex niġi sa the point flimkien manina biex nagħmel il-qadi u shopping tiegħi. Noqgħod b'sebgħinejn biex ma ndejjaqx lil ta' madwari u nkun ċerta li jkolli l-boros fidi għal dak li jista' jinqala. Bekk inkun sit responsabbli. The Point, stabbiliment ieħor li huwa pet friendly. Għaddar tal-lum, tiċċina moderna. Ila l-ispazju limitat, u laqqas dawk li kien issikkati ma jkunu problema. U bistil partikolari, li jena jidu għakifini, zgur tkun lejla tal-kunjata. Fino, gburi blażla li għamilt. Animal Diaries jixtieq jirringrazzja lil Morgan għall-ħwejjeġ tiegħi, għall-prodotti Gino, Eva Garden u Pro Nails, għax-xar Mario at Papilla Hair Salon, Jolene Mitzi għall-makeup tiegħi, Pandora, Aldo għaż-żraben tiegħi. Nilqawkom għat-tieni parti ta' Animal Diaries, ninsabu live għalhekk it-telefonati l-linji ta' telefon tagħna huma miftuħin 2-2-913-913 jew 2-2-913-914. Ma' Nathaniel jinsab ħdejja se nitkellem dwar iċ-ċini li smajna ħafna dwarhom, però ħanaddu għal dan il-filmat mbagħad niftħu s-suġġett ma' Nathaniel. Ħanaraw. Filmat li propjament ħadu Nathaniel stess dak il-filmat li rajna, ma filmat ta' paċi, ta' natura, emmek tara, Malta, jaslu kemilhom issaw dawn iċ-ċini. Ħajal uġima. Sejal uġima. Uġima, iva. U l-ewwel mistoqsija tiegħi hija din għax illum kesħa xi ħaġa, iżda baqa' għawadhom hawn. Għawadhom. Għawadhom. Fatt ironikament daw ħarbu mill-kesħa biex ġewgħu. Ekku. Ġifieri
il-passa, il-migrazzjoni tagħhom minn pajjiż li ma nafux fejn m'għandhomx ċurkett hawn. Ġifieri probabbli mill-vanta l-Ewropa, qed jgħidulna l-esperti tagħna, l-ornitologi li għandna, jew mill-Kroazja, l-Albanija, dawk in-naħat il-Greċja, u ġew hawn waqfu hawn għaliex ovvjament ħassew illi jipprovdi għawdex dak il-punt partikolari, dik ix-xmara, dak il-ġibjun partikolari il-habitat fejn jistgħu joqogħdu għall-irdoss. U għadhom hemm minkejja li issa għandna mewġi ta' kesħa għaw Malta. Però il-kesħa li qed nesperjenza għaw huma kapaċi jilqgħu għalija mhijiex il-kesħa li ħarbu minna fi triqithom lejn Afrika. Jiġifieri għalkemm qabel konna qed naħsbu li kien ġejda il-maltemp u kienu se jitilqu. Issa li baqgħu għaw u l-maltemp qegħdin f'nofsu, probabbli se jqattgħu xi ftit ta' żmien hawn mhux ħażin. Ovvjament jew ġeħta ras għal kulħadd għaliex ovvjament qegħdin blassa magħhom. Però is-sabiħ tiegħu u dal-ispettaklu tan-natura ġifieri ifakrek li l-isbaħ esperjenzi fil-ħajja marbutin ma' natura u ma' b'xejn. Ġifieri jien qatt ma' mort il-wied ta' Marsalforn issa jien mmur kull ġimgħa. Għawdex Marsalforn noqgħod jiġifieri qatt ma' rajt il-wied ta' Marsalforn daqshekk nies ippakkjat kif qed naraw hawnhekk f'daw il-filmati. Il-pulizija kellhom jikkontrollaw it-traffiku fl-ewwel tliet ijiem, kont hemm fl-ewwel tliet ijiem, is-second, it-third u l-fourth ta' Jannar. Jiġifieri tara familji sħaħ igawdu spettaklu tan-natura u tara l-maturità issa ta' poplu li meta jara xi ħaġa bħal di. Turi wkoll aħna mxenqin minn xejn bħal da. Jiġifieri ma' eċċezzjonali għandek tnax il-ċinju, dawn huma mute swans, interessanti għal ħafna li saqsew għaliex mute swans għaliex mill-familja kollha ta' swans id-ducks il-geese huma l-inqas vocal, bl-Ingliż il-kelma hija vocal. Bil-Malti, ġifieri l-inqas li tismagħhom. Allura l-isem huwa Mute Swans. Preżentament hawnhekk il-filmat li qed naraw, il-pubbliku kien jaf kemm hija importanti li jżomm il-kwiet u biex ma tgerrixhomx jew forsi biex ma tdejjaqhomx. Ifimni fil-bidu u tifhimha. U kemm hija importanti. Ekku, fil-bidu u tifhimha kien hemm ħafna nies kulħadd fuq xulxin, kulħadd irid jara. Ġifieri tieħu pjaċir tara familji sħaħ, niżlu tfal jieħdu ritratt bil-biswan wara jom għaw bil-biċċini wara jom. Però aħna mbagħad qajjimna ftit kuxjenza anke fil-medja u nixtieq nieħu l-opportunità biex nirringrazzja l-medja li ħin kollu jċemplu soda l-għodu, ġifieri qajmuni fil-għodu kmieni għall-bulettini tal-ħbajta fil-għodu lill-Pulizija tal-Kooperazzjoni kollha, il-Wild Bird Regulation, Wild Birds Regulation Unit, il-WBRU, anke l-veterinarju tal-Gvern, li kollha flimkien ikkollaborajna sabiex il-mijiet għax mijiet kien hemm ta' nies li kien hemm hemmhekk ikomplu jkunu jistgħu jkomplu jgawdu minn dan l-ispettaklu. Ħriġna diversi starrijiet, dikjerazzjonijiet anka messaġġi fuq Facebook biex anka nħolqu awareness fuq l-ikel. Għaliex kellna problema ħafna kienu qed jitfawlu mill-ħobs. Innoċentament, ovvjament, ħadd ma kien jaf qas jien ma kont naf, ġifieri mbagħad fost diversi affarijiet oħra fuq Facebook ta' BirdLife Malta tellajt anka artiklu interessanti ismu xjentifiku dwar appuntu għaliex il-ħobs. Mhux inti taħseb li qed tagħmel il-ġejt imma qed tagħmilhom il-ħsara. Ġifieri daw jieklu l-ħobs. Il-ċinji l-habitat tagħhom huwa l-ilma, il-ħobs l-ilma jiġi moist, jixxarrab kompletament. U meta jista' jeħlilhom fil-gerżuma u jeħlilhom anke fil-munqar. Jiġifieri wieħed m'għandux jitma'ħobs. Le, ħriġna diversi appelli u nixtieq nirringrazzja l-pubbliku li laqgħa l-appelli jiġifieri sema minn dak li konna qegħdin ngħidu anke fil-medja u ma baqgħax jitfa' l-ħobs, jeħel fil-munqar u mbagħad iwassal biex ma jkunux jistgħu jieklu. Apparti li huwa ħażin anke għall-ekosistema, ġifieri l-biċċiet u l-frak jibqgħu hemmhekk u jibqgħu fil-pjanti. Xieklu eżattament. Għamilna kuntatt anke mal-BirdLife diversi pajjiżi oħrajn u anke ma' esperti barranin u l-aħjar mix li tista' ta' l-ewwel l-iktar importanti huwa li jieklu l-affarijiet naturali. Ġifieri dawn il-fid tagħhom huwa fuq pjanti li ssib fi xmajjar. Sa forsi hawnhekk m'għandniex dak il-habitat għax daw waqfu hawnhekk nistamaw għall-perjodu li mhux se jduma ħafna hawnhekk għaliex anke minħabba l-ikel, ma tantx naħseb li jista' jipprov di l-post. Allura investigajna u tajna bil-barka ta' WBRU li qed tmexxi din is-sitwazzjoni, ġestixxi din is-sitwazzjoni l-awtoritajiet, ġifieri il-gvern, bil-barka tagħhom mix ta' foder jgħidulu bl-Ingliż, ċereali u legumi, li wieħed jista' jixtrihom minn pet shop u hemmhekk qed naraw volontiera tagħna li qegħdin jitfgħu fl-ilma dak li kell. U llum propju dan huwa l-aħħar żvilupp sħun sħun Dr. Kovacs li hija
membru tal-Kunsill tal-Birdlife Malta, Eita. Però hija contracted mid WBRU bħala il-veterinarju fuq każi ta' safar, żaret il-post u sabet li dawla safar 12 xinju li huma erba adulti u 8 friħ ta' min jgħid, 8 friħ, huma fi stat ta' saħħa tajba, il-bieraħ jew il-bieraħ l-ula kien hemm istruzzjonijiet mid-WBRU. Illi innataw lill-pulizija biex il-pubbliku ma jersaqx daqshekk qrib, il-post mhux magħluq, ġifieri il-pubbliku għadu jmur u jista' jibqa' jmur. U forsi kien hemm impressjoni ħażina, nagħtat impressjoni ħażina li ingħalaq l-aċċess kompletament. Le, kien hemm coordinating off u l-pubbliku ġie tressaq ftit lura u fil-fatt il-vet Dr. Kovacs ċertifikat li kien hemm progress anke f'saħħithom għaliex l-istress tiskanta, ma l-istress ta' ħafna pubbliku u ħafna attenzjoni kienet jagħmilhom il-ħsara. Apparti wkoll li kell propju li suppost jieklu li tajnihom u għadna qed intuhom u kien hemm titjib kambjament fil-istat tas-saħħa. L-appell tiegħek għall-pubbliku nirringrazzjaw ovvjament il-medja u kif għadt int il-pulizija biex aħna lil kulħadd differenti. Eżatt. Ta' kull tip, għalhekk qed ngħid il-maturità kien hemm ħafna kaċċaturi għawċin u koll illi segwew u ħadu ritratti ġri tara maturità sħiħa xi ħaġa li għaqdet il-kulħadd. Proset, mela, l-appell tagħna diment li jibqgħu għaw. Jibqgħu ingawduhom. Kif qedna importanti nżommu distanza, nibqgħu nieħdu ritratti tagħhom għax vera spettaklu sabiħ, imma nħallu in-natura tieħu l-kors tagħha. Ekku, grazzi Nathaniel, proset tassew, jiena ninaqgħad ma' Nathaniel hawnhekk u nar nafza anzi nwassal l-istess messaġġ biex noqogħdu attenti u nżommu skit kemm jista' jkun meta aħna mmorru bil-familji tagħna viċin ta' dan il-ġmiel li għadna kif rajna. Senala bitra itra ħelwa li xtaqt naqsam magħkom, itra li toħodna l-programm fej kelli l-Manuel u l-Steve tal-Miliet, fi żmien il-Miliet, u nixtieq ħansemmi l-ewwel net il-kelb u l-qattus li għandi bżonn. L-ewwel net kelb mitluf bl-isem Sasha Kelba Rottweiler għandna ritratt din għand tilfet fl-inħawi tal-mosta importanti li ċemplu fuq, anzi ċemplulna, tibatulna fuq Facebook jew ċemplulna issa stess jekk intom rajtu din il-kelba fuq 22-913-913 jew 22-913-914 jew inkella jekk intom għandkom l-Sasha magħkom iċemplu fuq 790-901-01 ħanerġa' nirrepetih 790-901-01 Sasha qed tirċievi medical treatment, trattamenti mediku, għalhekk importanti li nerġgħu naqduha ma' sida għandna qattusa, ritratta qattusa. Din importanti dil-qattusa nixtieq li nsibu dar għal din il-qattusa din ġmiel vera fessuda kbira. Iżda ma taqbilx ma' qtates oħra jekk intom tiddeċidu li taddottaw din il-qattusa, dina kienet barra fitri għaraw naqra xaħlew iżda il-sit tagħha preżentament ma tistax iżomma xi tliet qtates l-oħra mhix qed taċċettahom fl-istess dar ikunu naqra bosin għajdulhom aħna u ma personalitajietek. L-annimali ħelwin wis. Nixtieq nagħmel aċċenn naqra aċ-ċirklu li hawn bħalissa mingħajr annimali ħuduhom it-tfal tagħkom u l-familji tagħkom hija xi ħaġa meraviljuża li taraw il-ġmiel ta' spettaklu fejn l-ebda annimal mu preżenti jew jiġi maħqur għalhekk morru iddevertu flimkien mal-familji tagħkom iċ-ċirklu li hawn bħalissa u fl-aħħar nett se nagħlaq b'din l-ittra. Ħaj Moira, l-ewwel ħaġa nawgura lilek u lill-kru kollu hawnhekk preżenti tal-programm is-sena tajba, Ruben Kassar, id-direttur tagħna għadu kif qalli grazzi hawnhekk. Qed insegwi l-programm bħalissa u smajt lil Manuel, meta kelli l-Manuel u Steve, jgħid li ilu jħobb daqshekk l-annimali kemm ilu jaf lilek. Jien qatt malt qajt miegħek personali. Imma kemm ninsegwi l-programm ukoll sirt inħobb ħafna l-annimali u sirt aktar sensittiva għalihom. L-ikbar kumpliment dan ngħidilkom il-verità. Min mindu qed insegwi l-programm tiegħek jien adottaj tliet tiqtates. Għamilt sena mmur volontarjat is-CSAF dan huwa santwarju tal-qtates, nitma' l-istrejs ta' triq tiegħi u dejjem issib li l-ikel tal-qtates ġol handbag. U wkoll ħadsem fi proġett Bags for Paws, kont għamilt 22 basket minn 50 li konna ħitna bejn erba u li konna ġbarna 500 euro għal tliet santwarji differenti, proset.
Dan kollu beda grazzi għalik il-programm tijak unajt il-verità sirt insegwi programmi oħra dwar l-annimali għax ma nixbaqat nisma u nitallem fuq l-annimali. Grazzi Moira un sellimlek mill-ġdid. Grazzi ħafna din is-sinjura Josephine għaxa is-sena tajba Josephine u prosettassew tax-xogħol li tagħmel. Grazzi ħafna lilkom. Narakom il-ġimgħa d-dieħla, grazzi Nathaniel, Vince, Nanette, grazzi lilkom Maltin u għawċin li segu Animal Diaries, komplu segu TVM, grazzi. Animal Diaries jixtieq jirringrazzja lil Royal Canin, National Aquarium, Costa Coffee, The Point, Corinthia Palace Hotel and Spa, Fino, World Marketing.